Fil-Malta Fairs and Convention Center f'Taqali għaddejjin l-aħħar tħejjiet għat-tielet edizzjoni tal-Startup Festival, wieħed mill-ikbar avvenimenti importanti għal Malta Enterprise li jaqgħad diversi startups u scale-ups lokali u internazzjonali. Mal-55 eżibitur se jkollhom l-opportunità li jiltaqgħu mal-investituri u possibilment joħolqu iżjed investiment. L-aħjar mod kif l-ekosistema Maltija tal-startups tista' tiġi mejjuna. Numru ta' kelliema internazzjonali u stabbiliti se jnebħu u jagħtu ispirazzjoni. Il-festival se jara sem ta' 1500 persuna fil-waqt li se joffri bosta faċilitajiet fosthom deal room fejn l-investituri se jkunu jistgħu jiltaqgħu mal-startups li min-naħa tagħhom ikollhom 20 minuta biex jispjegaw in-negozju tagħhom. Minn barra hekk se jiġu organizzati workshops fosthom dwar kif idea tiżvolġi f'negozju. Sa dan it-tant kellimna ma' Chief Marketing and Media Relations Officer tal-Malta Enterprise, Anthony David Gatt, li spjegalna l-festival aktar fid-dettall. Mela, l-Startup Festival huwa wieħed mill-avvenimenti l-iktar importanti għal Malta Enterprise matul is-sena fejn qed niltaqgħu ma' kumpaniji startups u scale-ups kemm lokali imma wkoll dawk li ġejjin minn madwar id-dinja għal dan l-avveniment fejn flimkien magħhom inkunu qegħdin naħdmu sabiex ngħinu l-ekosistema Maltija tal-startups. Wieħed jista' jirreġistra u jikseb aktar informazzjoni permezz tas-sit startupfestivalmalta.com. Fost l-1500 reġistrati li minnhom 300 huma barranin se jkun hemm ukoll rebbieħ tal-Emmy Award. Dan l-Startup Festival se jara sem ta' aktar minn 150 student minn istituzzjonijiet edukattivi bi programm maħsub speċjali għalihom. Il-Ministru għall-Intrapriża Mirjam Dalli u l-Kap Eżekuttiv tal-Malta Enterprise Gert Farrugia żaru wkoll it-tħejjijiet fl-MFCC. Il-Ministru Dalli esprimit l-entużjażmu tagħha hekk kif dan il-festival se jsaħħaħ il-pożizzjoni ta' pajjiżna bħala mekka tal-innovazzjoni fil-Mediterran. It-tielet edizzjoni tal-Startup Festival f'pajjiżna tkompli tagħmel lil pajjiżna ħabb tal-startups fejn qegħdin naraw aktar persuni li għandhom idejat innovattivi ħarsu lejn pajjiżna bħala l-pajjiż li fih mhux biss jistgħu jibdew l-startup tagħhom imma jkomplu jikbru joħolqu aktar ġid u anki joħolqu aktar impjiegi. Il-Kap Eżekuttiv ta' Malta Enterprise Gert Farrugia elenka kif dan il-festival se jkompli jsaħħaħ l-startups f'pajjiżna. Dan il-festival se jinkludi wkoll kompetizzjoni bl-isem ta' Pitch Black fil-waqt li se jitnieda wkoll podcast ġdid bl-isem ta' Business Matters.